21 mid-29 kadavru li ddaħlu Malta fl-20 ta' Lulju se jindifnu l-ħadd. Difna li tista' ssir wara li l-maġistrat li qed imexxi l-inkjesta f'dan il-każ irrilaxxa l-maġġoranza tal-kadavri li ddaħlu abbord ta' dgħajsa tas-sajd. Bitħejja għal din id-difna sar talb fuq il-kadavri mill-mexxej tal-Komunità Iżlamika f'Malta l-Imam Mohammed El Sadi u minn Dun Mario Attard f'isem il-Komunità Nisranija. Ix-xena ta' tibut ħdejn ieħor fil-Kamra tat-Talb tal-Kamra Mortwarja kienet waħda li tħalli lil dak li jkun bi ftit kliem u ħafna lok għal riflessjoni dwar it-traġedji li qed jiġru fil-Baħar Mediterran. Fi-stqarrija l-Ministeru tal-Internu s-Segretarjat Parlamentari għas-Saħħa qalu li l-proċess biex issir id-difna ħaf it-tul minħabba li kien jeħtieġ li ssir awtopsja u testijiet oħra fuq kull kadavru, b'ħafna minnhom kienu fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni. Il-fatt li l-proċess ħaf it-tul tefa' pressjoni wkoll fuq il-Kamra Mortwarja. Mhuwiex normali li n-numru ta' daqstant kadavri f'daqqa jinżammu fil-Kamra Mortwarja għal kważi ġimgħa. Il-kadavri ġew rilaxxati wara li saretilhom l-awtopsja, it-testijiet tossikoloġiċi kif ukoll it-testijiet tad-DNA. Il-kadavri kienu rilaxxati wara li saret ukoll konsultazzjoni mal-awtoritajiet ġudizzjarji Taljani e kif l-awtoritajiet Maltin u dawk Taljani qed jikkollaboraw f'dawn l-investigazzjonijiet. 20 kadavru se jindifnu fiċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid filwaqt li kadavru ieħor se jindifen fiċ-ċimiterju tat-Torok fil-Marsa. It-tmien kadavri l-oħra mistennija jkunu rilaxxati wkoll u jindifnu fl-Addolorata.